tal-jomx jibqaw jitħansru. Bil-protesta ta' tnejn il-poplu se jkollu l-opportunità jsemma leħnu. Tridu tkunu qudiem il-Parlament. Irridu nkunu qudiem il-Parlament biex nibagħtu messaġġ ċar l-ewwel ħaġa lill-Prim Ministru illi dan jaħseb li jista' jibqa' jagħmel li jrid. Illi jista' jibqa' jażel flok in-naħa tal-poplu, in-naħa ta' dawk li jisirquna. Le, tħallihomx. Għada fis-sitta ejja quddiem il-Parlament. Trid tkun quddiem il-Parlament għada fis-sitta biex tagħmel pressjoni fuq Clint Camilleri u fuq Clayton Bartolo li ma jridux jafu. Jridu jibqgħu immażrati jaħsbu illi ħadd ma jista' jagħmilhom xejn. Clayton Bartolo li fl-istess ħin se jkun qiegħed jiddibatti l-estimi tat-turiżmu, ħajkun qiegħed ġol-Parlament, ħajkun qiegħed hemmhekk u inti ħatkun qiegħed barra. Waqt intervista fuq Net Television il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Gregg fakkar kif Amanda Muscat għax kienet qrib tal-Ministru ingħatat diversi żidiet ta' eluf ta' euro fil-paga tagħha filwaqt il-poplu ingħata żieda ta' inqas minn 5 euro. Ir-rabja tal-poplu hija għaliex hemm nies fil-gvern li jaħsbu li jistgħu jagħmlu li jridu. Għaliex għan-nies komuni għalina l-koll hemm riga, għalihom ma hemmx. Għaliex dawn jiġu jgħidulna sori biss. Bħal dak li qallu inti, jekk ikollok xi nuqqas, bis-sori se toħroġ minnu. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista sostna li taħt dan il-gvern ir-regoli jeżistu biss għall-poplu u mhux għalihom. Dan filwaqt li jinsista li l-Gvern ġdid Nazzjonalista jagħti s-saħħa lill-poplu. Aħna lek qegħdin hawn. M'aħniex qegħdin hawn biss biex nuru triq quddiem, m'aħniex qegħdin hawnhekk biss biex lilek nagħtuk il-garanzija li dawn ma jsirux u jekk isiru jien nieħu id-deċiżjonijiet għaliex jien ħieles, għaliex jien m'iniex marbut kif inhu. Aħna qegħdin hawn ukoll biex lill-poplu Malti nagħtuh is-saħħa ħalli nuru lill-gvern illi ma jistax jibqa' sejjer hekk. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista sostna li l-gvern tilef kull forma ta' diċenza u qed jibqa' jiddefendi lill-Ministri li frodawna. Prim Ministru qed jibqa' jipproteġġi żewġ ministri lil Clayton Bartolo u lil Clint Camilleri ejjew nifhmu illi n-nuqqas m'għamlux Clayton Bartolo biss, għamluhom iż-żewġ ministri u għalhekk Robert Abela jibqa' ma jieħux passi għaliex m'għandux is-saħħa għaliex huwa dajjef illi jieħu il-passi kontra Clint Camilleri u kontra allura Clayton Bartolo. Waqt il-programm Bernard Gregg tkellem ukoll dwar il-viżjoni tal-Partit Nazzjonalista u għamel referenza għat-tema tal-Kunsill Ġenerali Malta Żagħżugħa. Dan huwa d-differenza li rridu nġibu aħna fil-pajjiż. Illi lilek, Iva, mhux biss natuk l-opportunità li magħna tagħmel din il-bidla, imma li flimkien nibnu Malta fejn inti tkun tista' timraħ għabażi ta' prinċipji, għabażi ta' valuri, għabażi ta' regoli li qegħdin hemm għal kulħadd. Biex inta sserraħ rasek li jekk timxi sew, jekk tistinka, jekk inti għandek il-ħila, jekk ħaqek se tasal. U min ma jistax jasal, għax għandu d-diffikultajiet tiegħu, se nkunu qegħdin ngħinuh. Dan kif sostna l-Partit Nazzjonalista dejjem qed jiġġieled biex ikun ta' sostenn għall-familji kollha. Però jekk magħna inti trid twellet Malta aħjar, Malta verament ġusta, Malta li tagħti l-opportunità lil kulħadd, Malta li temmen fix-xogħol, Malta li temmen fl-istinkar, fis-sagrifiċċju, Malta li temmen li inti jkollok il-premju għaliex inti tkun għamilt il-passi tiegħek u pruvajt u stinkajt, Malta illi tkun tista' allura tagħti mhux biss l-opportunità imma li inti taspira li twettaq il-ħolm tiegħek ejjew flimkien magħna nistgħu naqblu fuq ħafna affarijiet u fuq dak li naqblu nistgħu naħdmu flimkien u nistgħu nkomplu lil dal-pajjiż u lil dal-poplu nagħtuh futur aħjar. Bernard Gregg tkellem ukoll dwar l-avveniment Sigma u kif l-gaming kienet industrija li beda il-Partit Nazzjonalista. Però din il-fira spiċċat imtabna minn nuqqas ta' pjanar min-naħa tal-gvern, b'riżultat li avvenimenti bħal dawn jaf ma jibqgħux isiru Malta.